Għal sena oħra Festa Ħut 2017 kienet suċċess, ir-raħal pittoresk tas-sajjieda nbidel f'ambjent ta' festa fejn bosta kienu dawk li żaru din l-attività ġewwa dan il-port rinomat tal-ħut. Tiddomina r-riħa taqsam ta' ħut frisk ta' kull tip minn qarnit, sawrel, pixxi spat, salamun, vopi, awrat u fuq kollox il-lampuki li kienu għal-beħ fuq kull bankarella tas-sajjieda beżlin xlukkajri. L-attività mtella mis-Segretarjat tal-Bidja u Drittijiet tal-Annimali flimkien mal-Kunsill ta' Marsa Xlokk issir biex tibqa' ħajja tradizzjoni Maltija tal-ħut f'din il-lokalità tas-sajjieda. L-organizzaturi qalu li l-idea li jżommu tradizzjonijiet Maltin ħajjin anke permezz tas-sena tal-qasab li għas-sajjieda tal-imoddi kienu kruċjali biex jaħdmulhom xi nassa tal-ħut mill-qasab sabiex jitfawha minn fuq id-dajes tagħhom. Tul l-attività li saret parti mill-kalendarju kulturali Malti minn barra l-bejħ tal-ħut saru wkoll attivitajiet fosthom it-tisjir ta' riċetti speċjali bil-ħut illi qasmu mnifsejn kull min attenda. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajt Clint Camilleri qal li attivitajiet bħal Festa Ħut huma parti importanti u parti mill-istrateġija tal-Gvern li jippromovi l-prodott Malti u l-ħut frisk. Irridu nkomplu ngħinu lis-settur tas-sajt u propju din il-festa hija ċelebrazzjoni ta' dan is-settur. U iva, s-sena d-dieħla se nkunu qegħdin nerġgħu ntellgħu din l-attività għas-sajjieda fl-aħħar mill-aħħar għal Maltin l-Awċin kollha. Intant tal-kuntrarju tal-aħħar snin jidher li s-sajda tal-lampuki sejra tajjeb ġimiela din is-sena kif bosta bejja kellhom diversi lampuki friski lesti għal ġol forn jew biex jinxtwew fuq il-gradilja.